Iċ-ċentru għall-Baħħara li jinsab biswiet il-Knisja tal-Is fil-Belt Valletta matul l-aħħar snin laqa' fih dan baħħara li spiċċaw f'pajjiżna b'ta' fuqhom senduqhom. Uħud minn dawn tant kienu fi stat gravi li kellhom jgħixu hawn għal-ġimgħat sempliċiment biex iġemmgħu biżżejjed flus biex ikunu jistgħu jirritornaw lejn pajjiżhom. F'dan iċ-ċentru mmexxi minn Monsinjur Joe Porch saħansitra ġew ospitati persuni li tant għexu l-faqar li baqgħu impressjonati għax fl-aħħar raw kutra jew xi appliance bażiku għall-kċina Maltija li huma qatt ma raw bħalu. Iżda ħafna drabi l-Maltin lanqas biss jafu b'dawn is-sitwazzjonijiet. Ma jafux mill-problemi serji li għaddu bħal kontratti li ma jżommuhomx is-sidien, vapuri li kumpanija tfalli, sidien li jfallu u jarħulhom. Per eżempju bħalissa għandna każ tal-vapur Amazing Grace li ġemat sewwa issa hawn maqbut il-port, il-Baħrin żammejthom hawnhekk għal 6 ġimgħat. Riċentament f'pajjiżna kellna wkoll il-każ tal-Hefestus li nkalja fil-qawra bil-Baħrin abbord qattaw 18 il-ġurnata fiċ-ċentru għall-Baħħara. Dan iċ-ċentru jaħdem ukoll mill-qrib mal-International Transport Workers Federation biex jirkupraw ftit mill-pagi dovuti lil dawn il-Baħrin. Ma nistax ngħidlek li huma regolari kull ġimgħa, però ikonna każijiet ta' mart jew inkella ta' problemi ta' baħħara illi iġibuhom u jgħidulhom jiġu Malta ħajjaqbdu l-vapur minn hawnhekk u l-vapur ma jidħolx. Qatt ma jidħol jew inkella se jaħdmu privatament fuq xi jott u l-istess il-jott ma jidħolx. Iċ-ċentru għall-Baħħara jitmexxa mill-Knisja taħt ir-responsabbiltà tal-Appostolat tal-Baħar.